Is-Sindku ta' Ħalar Franċeska Attart wieġbet għal kritika inġusta u qarrieqa li qajmu żewġ konsillieri nazzjonalisti fil-lokalità dwar xogħlijiet li għaddejjin fit-triq għax Etlajn. Attart għamlet dan permezz ta' kitba fuq il-medja soċjali fejn spjegat is-sitwazzjoni li l-Kunsill jinsab fiha brabta ma' dawn ix-xogħlijiet wara li l-Kunsilliera Marilena Gallia u l-eks-Sindku Helen Gawci għamlu sensiela ta' mistoqsijiet sempliċiment biex iħammġu li tmexxija attwali. Iżda s-Sindku attwali spjegat li jinstab li brabta ma' tali xogħlijiet li bdew propju fi żmien it-tmexxija tal-istess Helen Gawci kien hemm noqqasijiet serji fil-bill of quantities li jfisser li l-ispiża kienet aktar minn kemm il-Kunsill kellu fondi mill-awtorità tal-ippjanar. Għaldaqstant Attart spjegat kif dan wassal biex l-awtoritajiet ġew involuti flimkien mal-perit biex is-sitwazzjoni tiġi riżolta b'mod trasparenti. Kien hawn li Attart ppreżentat partijiet mill-bill of quantities li ħejja l-perit stess u li fuqu kien inħareġ it-tender dan fil-waqt li jinnotat kif il-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista issa qed iqajmu dawn id-dubji fil-waqt li wkoll kienu preżenti fil-laqgħa fejn ġie ppreżentat l-istess dokument. Iżjed minn hekk jirriżulta li l-istess Helen Gawci u Marilena Gallia wkoll kienu fil-bord tal-evalwazzjoni tat-tender. Attart kelmet ukoll dwar ir-responsabilità li biha qed jintefqu l-flus tant li fakret kif meta l-Kunsill kien immexxi mill-Partit Nazzjonalista istess kellha tirriżenja minn ħdanu għax ma qablitx mat-taħwit li kienet isir u li wassal għall sfiduċja f'Helen Gawci dak iż-żmien. Attart temmet tgħid li dawn il-mistoqsijiet saru bi skop partiġan bil-konsegwenza li jħeġġu r-rabja fost ir-residenti mill-qutin minħabba li x-xogħol għandu mhux lest avolja dan b'riżultat tan-nuqqasijiet ta' tmexxija nazzjonalista.